fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum il-Knisja għamna tmur tagħmel il-festa ta' San Kallistu li kien Papa u Martri. Jingħad li dan kien il-sir wara li kiseb il-ħelsien ġordna djaknu mill-Papa Zeferinu u dan qabdu jieħu ħsieb il-katakombi ġewwa Via Appia. Aktar tard isejħu wkoll il-katakombi ta' San Kallistu. Imbagħad sar Papa warajh fis-sena 217 u tħabat ħafna kontra l-eretiċi ta' żmienu. Mitmartri fis-sena 222 u difnuh fiċ-ċimiterju ta' San Kallistu ġewwa Ruma. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb. Ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa kif inhu xieraq. Nagħmlu eżami tal-kuxjenza u nitolbu maħfra sinċira lil Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li ngħadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil, billi ħallejt dmirijieti, ħtijatijaj, bl-ikbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti li tolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina, nitolbu il-Qudisja b'suffraġġju tal-Mejta Mary Ġordamanja. O Alla ħanin li tista' kollox inti rid lil marti tiegħek San Kallistu jeleb id-batjiet tal-martirju. Aħna niċċelebraw din ir-rebħa kbira nitolbuk li tibqa' dejjem tħarisna biex qatt ma nintebħu mill-qerq tal-għadu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesejn, ħuti. Fi Kristu aħna wkoll konna magħżula, iddestinati minn qabel, skont il-pjan imfassal minn qabel minn min imexxi kollox skont il-fema tar-rieda tiegħu. Sabiex inkunu għat-tifħir tal-glorja tiegħu, aħna li sa minn qabel konna nittamaw fi Kristu. U fih intom ukoll smajtu il-kelma tal-verità, l-Evanġelju tas-salvazzjoni tagħkom u ammintu fiha. Kontu issiġillati bl-Ispirtu Santu li kien imwiet, li hu r-ran tal-wirt tagħna sakemm għadna nistennew il-fidi sħiħa tal-poplu li Alla kiseb għalih għat-tifħir tal-glorja tiegħu. Il-kelma tal-Mulej. Ħini il-poplu li l-Mulej għażel burtu. Ħini il-poplu li l-Mulej għażel burtu. Għannu ġusti bil-ferħ l-Mulej, jixirqilhom ifaħruh in-nies sewwa. Faħru l-Mulej bid-daq taċ-ċetra, għannulu fuq l-arpa baxar kordi. Ħini il-poplu li l-Mulej għażel burtu. Għax sewwa hi il-kelma tal-Mulej, kollox bil-fedeltà huwa għamel, u iħobb id-dritt u s-sewwa bit-tieba tal-Mulej mimlija l-art. Ħini il-poplu li l-Mulej għażel burtu. Ħini il-ġens li l-Mulej hu Alla tiegħu, il-poplu li hu għażel burtu. Mill-għoli ta' smewijiet iħares il-Mulej u jara il-bnedmin kollha. Ħini il-poplu li l-Mulej għażel burtu. Alleluja, alleluja, alleluja.
ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna kif fik hi t-tama tagħna. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien in-nies bdiet tinġabar bl-eluf u kulħadd jaffeċ fuq xulxin u Ġesu qabad jgħid l-ewwel nett lid-dixxipli tiegħu: ilqgħu irbieħkom mill-ħmira tal-Fariżej, jiġifieri mill-wiċċ bieħor tagħhom. Xejn ma motti li ma jinkixifx u xejn ma moħbi li ma jsirx magħruf. Għalhekk kull ma tkunu għedtu fid-dlam qatt jinstema' fid-dawl, u kull ma tkunu tkellimtu fil-bidnejn fil-kmamar ta' ġewwa qatt jixxandar minn fuq il-bjut. Dan ngħidilkom ħbieb tiegħi, tibżgħux minn dawk li joqtlu l-ġisem u imbagħad ma jkunux jistgħu jagħmlu xejn iżjed. Ħanurikom jien minn għandkom tibżgħu. Ibżgħu minn dak li wara li jkun qatlek għandu s-seta jixtħek ġo l-infern. Iva ngħidilkom minn dan ibżgħu. 5 safar tal-bejt mhux 2 soldi jinbiegħu u anqas wieħed minnhom hu minsi quddiem Alla. U intom sax-xar ta' raskom kollu magħdud. Xejn la tibżgħu għax intom aktar minn ħafna safar tal-bejt intom tiswew. Din hi l-kelma tal-mulej. Nagħmlu sib qasir fuq il-Vanġelu. Mela eżis, Ġesu kien jaf li d-dixxipli tiegħu kienu sejrin jgħaddu minn persekuzzjonijiet ħarxa. U proprju hekk ġara, u hekk għadu jiġri sal-ġurnata tal-lum, anke bl-aħbarijiet li nisimgħu dwar persuni li ġew maqtula sempliċement għax jemmnu f'Ġesu Kristu. Issa fid-dawl ta' dan Ġesu jurina li l-persuni li tassew għandna nibżgħu minnhom huma dawk li kapaċi jisirqulna ir-roħ tagħna. Dan għandna nibżgħu minnhom dawn in-nies min irid jisraqlek ruħek. U allura fl-istess ħin f'din is-silta Ġesu ifakkarna kemm aħna eżis għal Alla u kemm ninsew u kemm nispew ukoll għax aħna ħolqien tiegħu. Allura meta nafu li l-mulej jaf bina, it-toqol fil-ħajja tagħna għandu jeħfif għax nafu wkoll li maħniex weħidna imma hemm xi ħadd li qed jagħtina l-għajnuna. U din hija l-ħaġa li rridu nitalmu inżommuha dejjem quddiem għajnejn eżis biex ma naqgħux u anke ma naqtgħux qalbna meta nħossu l-mewġ tal-ħajja li donnu irid jiblana. Importanti ħafna li mhux naqgħu fid-disperazzjoni għax ma nieħdu xejn, imma nġib quddiem għajnejja għandi bniedem moħbi, il-bniedem Alla li żgur jaf bija, jaf it-toqol tas-salib jiena għandi u bqgħu ċerti li dak it-toqol tas-salib jerfa' biċċa u wkoll biex it-tnejn terfawh. U allura x'nitolbuh il-mulej Ġesu? Mulej Ġesu inti wetna li tkun dejjem magħna. Allura għenni biex inħoss fija il-preżenza tiegħek. Għax il-preżenza tiegħek tagħmillu kuraġġ biex inkun nista' nkompli dak li inti jogħġbok tagħtini bil-wieqfa. Ħuti eżis is-salvazzjoni mhix frott tal-isforzi tagħna, imma id-don tal-imħabba tal-Alla moti lilna b'xejn. Imqawwijin minn din l-imħabba inres qudiemu dawn it-talbiet tagħna filwaqt li ngħidu isma'na Alla tas-salvazzjoni tagħna.
sabiex il-Knisja ma tikkondizzjonax ruħha minn programmi umani imma bħala għaddejja tal-kelma li salva tħabbar l-Evanġelju fil-milja kollu tagħha nitolbu. Sabiex il-bniedem jaraf japprezza u jieħob dejjem iżjed il-ħajja bħala don tal-Ħalliq nitolbu. Sabiex il-morda u l-anzjani li jħossuhom forsi ma jiswewx iżjed għaxen fis-soċjetà jifmu l-valur li għandha kull ġurnata fil-għajnejn ta' Alla nitolbu. Sabiex din il-komunità nisranija titqawwa dejjem iżjed fil-fidi u fl-imħabba jew tistenna lil mulej jerġa' jiġi fil-glorja nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. U Alla missier li bat lil-ibnek fid-dinja biex iwettaq il-pjan tiegħek ta' salvazzjoni. Enna sabiex nifmu dejjem iżjed il-misteru tal-mewt tiegħu ħalli jkollna semmiju fil-qawmin u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għal-dejjem. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit. Ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu. Kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għal-dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna. Li wniedma qoddimek u għamel jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti widnu tiegħi neħħieli. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun joġob lill-Alla il-missier li jista' kollox. Birek mulej joqaddis din l-offerti li għana qegħdin nagħmlulek u kebbes fina dak in-nar ta' imħabtek li bija San Kallistu qeleb id-dbatijiet kollha li sofra fil-martirju tiegħu bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kum. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuh ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullhom kien roddulek ħajr. Għaliex San Kallistu li ħal martiru sqarja ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-aġel. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dajjef, u s-saħħaħ li minnu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jexet għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema, qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-ard u bla jeda jintennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismetu l-art mimnija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola ta' smewit. Birek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola ta' smewit. Qaddis tas-sew inti mulej u jistħolok it-tifħir tal-ħolqien kollu.
Għax bibnek Ġesu Kristu sidna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddis u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintlu x-xemsa sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek daw l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċċo kontana nitolbuk, qaddishom bl-Ispiritu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu sidna, li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejli fih ingħata għalina ħajl ħobs. Radlek il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' raddi l-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwieta u l-mulej, kull il-koppa timil, kull il-sin nistqar, Ġesu il-mulej. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dam tifkira tal-passjoni li bijebnek fdina u tal-qaw min jitlog glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġġa tiegħu braddi l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Għaraf fija l-vittima li bis-sagrifiċċju tagħha li terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nintlew bl-Ispiritu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li għamel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusepp Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, ma' San Kallistu, mal-qaddisin kollha, ma' San Ġorġ Preka li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja, il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqoftan Anton, l-isqfijiet kollha u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tiba tal bixewqati dil-familja li inti ritta tinġabar madwarek. Qader mis-sirħanin lilu li dek kollha kull fejn jinsabu waqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin wal-qaddejja tiegħek Mary Ġordamina għal daw kollha li ħallew dil-ħajja fis-sewa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-kol flimkien nitax u għal dejjem bis-seb tiegħek. Hemm inti tixxotta kull dema minn għajnejna.
narawk Alla tagħna kif int fik innifsek. Insiru nixbħuk għal dejjem u għal dejjem infaħruk bi Kristu Sidna li bih inti tfawar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-Missierna. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina. La daħħalniex fil-ġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek. Inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għall-ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħajja. Bil-mewtijek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażel. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf tal-Alla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għall-ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għall-ħajja ta' dejjem.
Ġobkom bil-biqfa u nfaħru l-Santisma Trinità imbaxxu rasna. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Grazie, Signor Alla. Nitolbu. Itqarbina mqazza li għamilna mulej, timla li ruħna b'dik il-qawwa li bija l-marti tiegħek San Kallistu, gdik bil-fedeltà kollha u għeleb id-batija tal-martirju bi Kristu Sidna. Il-mulej mako. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru li l-Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li zibaħanja bil-fer taqlub safi, Marija mħanina min qalbna nitolbu, għallimna dejjem iżjed tawlidek inħobbu. Morru fil-paċi ta' Kristu.